Nixtieq nibda nimxi u nilgħab ma' tfal oħra. Din hija l-karba ta' Jayden tfajjel ta' 9 snin, li minħabba l-kundizzjoni li tweled biha dik ta' cerebral palsy, din attakkat l-nervituri ta' riġlejh b'tali mod li llum il-ġurnata ma jistax jimxi bil-konsegwenza li ilu minn twelidu fuq siġġu tar-roti. Apparti minn nervituri tar-riġlejn, din il-kundizzjoni affettwat lil Jayden fil-kapaċità milli jitkellem. Tkellimna ma' Malis Ketħuti, ħabiba tal-familja ta' Jayden, li spjegat kif il-kundizzjoni tiegħu taffettwah b'tali mod li qatt ma jkun jista' jkun indipendenti. Ifhem, hu ma jistax ikun indipendenti, irid ikollu dejjem l-għajnuna. Ġifieri jekk irid naf għandu bżonn imur it-toilet jew xi ħaġa dejjem irid ikun hemm l-għajnuna. Ma jistax jagħmel affarijiet waħdu, peress li ħafna drabi jkun fil-wheelchair. Minn hawn ftit ġranet oħra, Jayden ser jagħmel tentattiv u jmur l-Amerika sabiex jagħmel żewġ operazzjonijiet fl-isptar ta' tfal St. Louis f'Missouri, fejn f'intervent minnhom it-tobba ser jaqilgħu biċċa mir-rukkel ta' daru, mentri fl-operazzjoni l-oħra mistenni li jinġibed muskolu minn riġlejh sabiex bekk ikun jista' jimxi. Dawn iż-żewġ interventi li ser ifissru 3 xhur sħaħ għal Jayden fl-Amerika waqt il-vaganzi tas-sajf jiswew aktar minn 100,000 euro li ma' fondi huma biss possibbli permezz tal-ġenerożità tal-poplu Malti Wawċi li qed jipparteċipa f'diversi attivitajiet li fihom qegħdin jinġabru d-donazzjonijiet. Ma' One News, Jayden esprima x-xewqa li malli jiġi lura far twelidu u jkun jista' jibda jimxi bil-għan li eventwalment ikun jista' jilgħab ma' tfal oħra. Inti x'tixtieq li tagħmel issa meta tagħmel l-operazzjoni? Ma nibda.